Il-kunċer Gensna kien suċċess kbir u għalih kien hawn domanda kbira tant li b'kollox saru 15 rappreżentazzjoni. Blirika ta' Ray Mahoney u mużika ta' Surma Spola Bela, Gensna tirrakkonta l-istorja ta' Malta minn żmien il-preistorja sal-kisba tal-Helsin fl-1979. Għala tifkira ta' suċċess li kisbet din ir-rappreżentazzjoni, it-tim ta' Gensna preżenta DVD u ktieb bil-lirika tal-kanzunetti lill-President tar-Repubblika George Abela. Iċ-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv David Borch għal li Gensna kisbet suċċess għax kienet l-ewwel rock opera bil-Malti li tellet forma ta' kunċert. Il-President tar-Repubblika George Abela faħħar ir-rappreżentazzjoni Gensna fil-waqt li tkellem dwar il-ħtieġa li nibqgħu nfakru l-istorja ta' Malta għax tagħti identità lill-poplu Malti u Għawċi. George Abela tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li t-teatru, il-mużika u l-arti jingħataw aktar importanza fl-iskejjel għax bħalissa l-kurrikulu qed ikun aktar iffukat fuq suġġetti akkademiċi.